Is-suspettat li qatel lil Paulina Marija Dębska aktarx lissen xi kelma brabta mal-qtil tal-Pollakka waqt li kien fi klinika wara li ġie miġbur mill-pulizija minn barra l-Knisja tal-Balluta f'ta' Sliema. Dettalji ġodda li għandu fideh One News juru li suspettat Ebner Akulina inġabar mill-pulizija wara sejħa minn nies li kienu fil-Knisja u li raw il-kommozzjoni li nqalet. Fil-fatt ingħad li Akulina kien fil-Knisja u spiċċa tela fuq l-artal u qaleb sedja u leġiju. Filwaqt li ħasat lil dawk kollha li kienu fil-Knisja jistennew biex tibda l-ewwel qudiesa tal-ġurnata, nifhmu li raġel li kien preżenti ħareġ lil Akulina barra mill-Knisja. Meta nġabar mill-pulizija u tieħed l-assa, l-pulizija kienet għadha mhux torbot lil Akulina mal-qtil ta' tfajla li ntlemħet mejta ftit tal-ħin qabel ġie arrestat Akulina. Akulina tieħed fi klinika u hemmhekk qed jingħad li lissen xi kelma brabta mal-qtil u minn hemm il-pulizija bdiet qisu bħala suspettat. Il-pulizija timxi fuq it-teżi li s-suspettat u l-vittma ma kinux jafu lil xulxin. Intant matul il-jum ħareġ li għand il-pulizija ma kinux daħlu rapporti fuq suspettat bil-qtil ta' Paulina Marija Dębska li fastidja nisa oħra. Dan sostnieh l-ispettur Sean Pony mill-iskwadra tal-omiċidji fil-korp tal-pulizija f'email li bat lill-medja brabta ma' rapporti li allegatament Akulina fastidja nisa oħra permezz ta' messaġġi fuq l-internet. Ir-rapporti saħansitra jsemmu aġir ta' tħassib li der fuq l-internet sa jumejn qabel Dębska nstabet mejta fiġni l-Indipendenza f'ta' Sliema. L-ispettur għal One News li rapporti ta' fastidju sessuali mis-suspettat huma ta' tħassib kbir u appella biex min għandux informazzjoni jgħaddija lil pulizija b'mod konfidenzjali. Rapporti juru messaġġi allegatament mibgħuta minn Akulina l tfajliet anki żgħar li għandhom anki 14 sena u jistedinhom biex ikollu x'jaqsam magħhom. Messaġġi pubblikati juru rispons ibes ta' Akulina meta tfajliet ma tawx wiċċ. It-tnejn il-pulizija qalet ukoll li l-interrogazzjoni ġew sospiżi wara li tabib l-infista lil Ebner Akulina irreferiha l-Isptar Monte Carmeli. Dan l-iżvilupp mistenni jtawwal il-proċess tal-ġustizzja kif għalissa Akulina mhux mistenni jitressa l-qorti. Sa dan it-tant it-tnejn saret l-awtopsja One News svela li tfajla ġiet stuprata u aktarx mietet waqt l-istupru. Sorsi qrib l-investigazzjoni svela ma' One News li persuna lemaħ li żagħżugħ suspettat fuq it-tfajla u din la bdiet tajjeb u lanqas tirreżistih. Ftit tal-ħin wara li ħarġet l-aħbar li nstab katafru fi ġnien l-Indipendenza, One News svela wkoll li tfajla nstabet imneżża. It-tnejn ukoll One News svela li Paulina Marija Dębska kienet pjanata li tħalli pajjiżna jumejn qabel inqatlet iżda iż-żjara tagħha f'pajjiżna ġiet imġedda b'ġimagħtejn. Dębska kienet f'pajjiżna bħala studenta u kienet qed tgħix f'hostel f'ta' Sliema ftit il-bogħod fejn instabet mejta. Nifhmu wkoll li Dębska kienet murtit mal-qtates li kienu jinġabru fil-ġnien u ta' spiss kienet tkun fl-inħawi tal-ġnien. Intant aktar minn 1200 persuna fosthom diversi Maltin taw l-għajnuna finanzjarja tagħhom biex inġabret is-somma ta' 20,000 euro sabiex il-katavru ta' Paulina Dębska jintbagħat il-Polonja għal difna xierqa. Il-flus inġabru f'inqas minn 16 siegħa minn meta ħbieb ta' Dębska nidew kampanja fuq il-paġna GoFundMe biex inġabru fondi għall ispejjeż involuti fit-trasport tal-katavru tagħha lejn il-Polonja.